Is-siġġillat ftehim bejn il-Gvern u s-Salesiani ta' Don Bosco tmexxija ta' Osanna Pija u Mamma Margherita żewġ djar f'Taslima li fost oħrajn jilqgħu fihom żgħażagħ tal fuq minn 16 sena li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Il-ftehim se jwassal biex fuq perjodu ta' 3 snin l-għajnuna finanzjarja tilħaq is-somma ta' 720,000 euro. Dan minn barra 12 sodda li se jingħataw liż-żewġ djar b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Appoġġ. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern qiegħed jara kif jista' jagħti l-kontribut tiegħu biex ikun aċċertat li dawn l-adolescenti li jgħixu f'dawn id-djar ikollhom ħajja li tixirqilhom. Saħaq li dan il-ftehim qiegħed iwassal il-ħidma soċjali li għandha tkompli għaddejja. Fader Savio Vella li jmexxi żewġ djar stqal li huma lesti li jkollaboraw u jkomplu jaħdmu id fit mal-Gvern sabiex dawn l-adolescenti li għal xi raġuni jew oħra spiċċaw fil-kura tagħhom ikomplu jsostnuhom finanzjarjament ħalli jkunu jistgħu jibnu ħajjithom mingħajr ebda xkiel. Dawn żgħażagħ jinbatu għandna min-naħa tal-appoġġ fejn isibu ambjent fejn ambjent seren, ambjent tranquil, fejn huma jkunu jistgħu jibdew huma jibnu il-futur tagħhom biex ma jibqgħux dipendenti fuq is-soċjetà. Hemmhekk huma jitalmu life skills li jkollhom bżonn, bħal pereżempju jridu jitalmu jsajru, jridu jitalmu jieħdu ħsieb ħwejjiġhom, jridu jitalmu jibbaġġettjaw, biex wieħed ukoll ineħħi dak il-biża' illi qiegħed waħdu fid-dinja. Esprima wkoll il-gratitudni tiegħu lejn il-Gvern għall-għajnuna tiegħu li għas-Salesiani ta' Don Bosco tfisser mitqlu deb. L-għajnuna finanzjarja min-naħa tal-Gvern nista' ngħid li ma ngħaddux mingħajrha biex wieħed irabbi żagħżugħ għandek bżonn il-finanzi. Aħna min-naħa tagħna dejjem sibna din l-għajnuna min-naħa tal-Gvern. Nista' ngħid li matul dawn l-aħħar 15-il sena għaddew iktar minn 250 żagħżugħ mid-dar Osanna Pija u dar Mamma Margherita u ħafna minnhom nistgħu ngħidu nisuħal lill-Alla illi sabu posthom fis-soċjetà bnew il-futur tagħhom u sejrin tajjeb ħafna.